il-Ministru ta' Turizmu Clayton Bartolo rranġa mal-Ministru Clint Camilleri biex is-sieħba tiegħu Amanda Muscat tingħata impjieg fil-Ministeru għal-Għawdex. Is-sit Shift News irrapporta din il-mossa fejn qal li saret biħsieb mill-Ministru Bartolo biex ma jispiċċax ikkundannat bħal Justin Caruana li kienet insabet ħatja bi ksur ta' etika meta tat kuntratt ta' 15,000 euro li s-sieħeb tagħha għal xogħol li spiċċa jagħmel uffiċjali ieħor tal-Ministeru. Il-trasferiment ta' Amanda Muscat mill-Ministeru tat-Turizmu fejn kienet taħdem bħala segretarju personali ta' Clayton Bartolo għall-Ministeru ta' Għawdex jidher li kien biss wieħed kozmetiku e kif fil-verità din qatt ma jitħun fil-Ministeru immexxi minn Clint Camilleri. Fil-fatt skont is-sistema interna ta' komunikazzjoni ta' ċivil, Amanda Muscat lanqas biss ingħatat numru tat-telefon bin-numru assenjat magħha ikun dak ta' Chief of Staff. Ir-relazzjoni tal-Ministru ma' segretarja privata tiegħu ilha magħrufa għal diversi xhur, kemm fil-Ministeru tat-Turizmu kif ukoll fl-uffiċċju tal-Prim Ministru wara inċident imbarazzanti li għadda minnu Clayton Bartolo fil-binijiet tal-Ministeru stess. Is-sit elettroniku The Shift staqsa lill-Ministeru tat-Turizmu dwar din il-mossa, iżda fit-tweġiba xotta ingħad biss li Muscat la impjegata tal-Ministeru ta' Clayton Bartolo, la ta' Clint Camilleri u lanqas ta' xi entità oħra tal-Gvern. Fil-fatt id-dettalji tas-sieħba ta' Clayton Bartolo li urewha bħala person of trust fil-Ministeru ta' Għawdex sparixxew f'salt minn fuq is-sistema taċ-ċivil appena bdew jaslu n-nistoqsijiet. Dan fil-waqt li fid-diversi tentattivi biex isir kuntatt ma' Amanda Muscat fil-Ministeru ta' Clint Camilleri, ir-receptionist wieġbed biss li kienet tkun barra l-xilaqa.